Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Nħejju ruħna għal din l-Ewkaristija. Ribtakom hemm il-karti tal-kant biex inkantaw. Fil-Knisja hemm saċerdot disponibbli għal qrar. Fil-Knisja għal qrar. U wara ninġabru għal min jixtieq minnkom ħdejn il-kappella kif nagħmlu kull nhar ta' Erba' għat-talb min għandu xi talb jew ringrazzjament partikolari. Numru 1. Ħares lej namu lej ulit imħabtek dini l-odwa li uritna l-ħelsin ismal bna filena li snulek li zbanja li inti zġed mażmin. Ħajmune ħarib mewt ħassad ħudna tajtna l-ħajja isseb fil-qawmi fik il-qana biex bħalek mal-qawma niksbu rebħa f'saletnatek blatni. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-kol. Nsellem lilkom hawnhekk preżenti u lil dawk kollha li qed isegwuna permezz tal-mezzi soċjali ta' Djoċesi u ta' Pinu. Tislima partikolari lilkom il-morda, l-anzjani, lilkom l-emigranti li tkunu qed issegwuna permezz ta' UTV. Dan huwa mument ta' grazzja. Issa li dħalna fid-dar ta' Alla, nidħlu fina nfusna. Ma jistħoqilniex li nidħlu taħt is-saqaf tad-dar tiegħu. Ejjew nitolbu maħfra mid-nubiet tagħna. Int salvazzjoni għal min jittama fik mulej ħniena. Inti tama ta' min imut fidejk Kristu ħniena. Int lena tal-qaddisin kollha mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Nofru s-sagrifiċċju tal-Qudiesa għal Ivan u George Borġ. Nitolbu u Alla inti tħobb is-safa u troddulna mill-ġdid jekk nitilfuh. Mexxi lejk il-qlub tal-qaddejja tiegħek. Inti ħlistom mid-dlamijiet tan-nuqqas ta' fidi. Wagħmel li qatt iżjed ma nitbedu mid-dawl tal-verità tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatawa li jitilgħu Ġerusalem u jkellmu lill-apostli u l-presbiteri fuq din il-kwistjoni. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien niżlu f'Antiokkja xi wħud mill-Ludija u bdew jgħallmu lill-aħwa. Jekk ma toqgħodux għaċ-ċirkonċiżjoni skont id-drawwa li ġejja minn Mosè,
ma tistawx issalvaw. Pawlu u Barnaba għamu kontra tagħhom u ħaduha magħhom bis-sħiħ. Għalhekk atawa li Pawlu u Barnaba u xuħud oħra minnhom jitilgħu Ġerusalemm ikellmu lill-apostli u lill-presbiteri fuq din il-kwistjoni. Il-ġemgħa tal-Knisja marret qabbadhom it-triq u huma għaddew mill-Feniċja u s-Sammarija jitkellmu fuq il-konverżjoni tal-pagani u jnislu ferħ kbir fost l-aħwa kollha. Meta waslu Ġerusalemm, il-ġemgħa tal-Knisja, l-Apostli u l-Presbiteri laqgħuhom tajjeb u huma rfuhom dak kollu li Alla kien għamel magħhom. Iżda xi wħud min-naħa tal-Fariżej li kienu hemmnu għamu jgħidu jeħtieġ li l-pagani joqogħdu għaċ-ċirkonċiżjoni u jkunu obbligati iħarsu l-liġi ta' Mosè. Għalhekk l-Apostli u l-Presbiteri laqgħu flimkien biex jaraw din il-kwistjoni. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lil Alla. Għassan f'nesponsorjali u wieġbu sejrin ferħana f'dar il-mulej. Sejrin ferħana f'dar il-mulej. Fraħt meta qaluli sejrin f'dar il-mulej, diġà qegħdin riġlejna fi bwiebek Ġerusalemm flimkien. Sejrin ferħana f'dar il-mulej. Ġerusalemm mibnija bħal belt, maquda ħaġa waħda. Lejja tribujiet jitilgħu, it-tribujiet tal-mulej flimkien. Sejrin ferħana f'dar il-mulej. Hemm skont il-liġi ta' Iżrael ifaħru b'isem il-mulej għax hemm twaffqu tronijiet tal-ħaq, it-tronijiet tad-dar ta' David. Sejrin ferħana f'dar il-mulej. Inqumu bil-wif Alla alleluja. Kantaw flimkien. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Ibqgħu fija u jiena nibqa' fikkom jgħid il-mulej. Min jibqa' fija jagħmel ħafna frott. Alleluja, alleluja, alleluja. Min jibqa' fija u jiena fih, dan jagħmel ħafna frott. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: jiena għaddilja vera u missieri il-bidwi. Kull fera fija li ma tagħmilx frott jaqtagħha u kull waħda li tagħmel il-frott jiżburha u jingħaddafa biex tagħmel frott aktar. Intom ġandaf minħabba l-kelma li jettilkom. Ibqgħu fija u jiena nibqa' fikom. Kif il-fera ma tistax tagħmel frott minn nfisha jekk ma tibqax fid-dilja, hekk aqqas intom jekk ma tibqgħux fija. Jiena d-dilja, intom il-frijej. Min jibqa' fija u jiena fih dan jagħmel ħafna frott għax mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. Jekk wieħed ma jibqax fija, jintrema barra bħal fera u jinxef. Imbagħad frijej bħal dawn jiġbruhom u jixtħuhom fin-nar u jinħarqu. Jekk tibqgħu fija u kliemi jibqa' fikom, itolbu kull ma tridu u jingħatalkom. Din hi l-glorja ta' missieri li intom tagħmlu ħafna frott u tkunu dixxipli tiegħi. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Alleluja, alleluja.
Min jibqa' falla jagħmel ħafna frott bħalma d-dilja, il-fera u t-sok maqudin flimkien bil-qawwa talla il-bniedem ikun jista' verament iħobb lill-Alla. Bdejna l-Erbat, 15 l-Erba, qed nitilqu mill-lejt ta' Kristu biex niċċelebraw lejt tal-Assunta, lejt ta' Marija. Illum Ġesu fil-Vanġelu li qed imexxina l-Pentekoste qed jgħidilna ibqgħu fija, eżistijej. Min daqs Marija baqa' f'Ġesu? Min daqs Marija? Huwa dik id-dilja li tagħti l-frott, li sbaħ frotta f'Ġesu. Tant li aħna ngħidula imbierek il-frott, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu, u intom jekk tibqgħu maqudin miegħi tagħmlu ħafna frott. Għaliex għamlet ħafna frott Marija u tatna l-iktar frott ta' bnina li lila nistgħu nduqu anke fl-Ewkaristija, anke f'dawn l-Erbat, anke f'dil-Quddisa. Għaliex? Għax Ġesu jkellemni mingħajr ma tistgħu tagħmlu xejn. Ibqgħu fija, għax mingħajr ma tkunu tistgħu tagħmlu xejn, hekk li nibqgħu fi Kristu. Marija għamlet ħafna frott minħabba kelma importanti li qalet. X'inħabbat fuq il-bib ta' qalba, x'inħabbat fuq il-bib ta' Nażaret, Marija qalet hawn jien il-qaddejja tal-mulej. Fl-ewwel erba' qed nirriflettu fuq il-qadi, il-qaddejja tal-mulej. Ħajsir minni skont kelmtek. Ir-riflessjoni tagħna llum ma' Kristu li naqdi u mhux li ninqeda. Li naqdi lil Kristu xi trid minni? Għax irrid ngħid liva tiegħi. Għax irrid inkun qawwi biex il-ħażin ngħidlu le. Biex naqdih u nħobbu anke llum taqtax qalbek ma' Marija ta' Nażaret inservu l-imħabba. Hekk mit-tentazzjoni li jiena ninqeda bl-affarijiet ta' Alla, bil-ħwejjeġ ta' Alla, forsi bl-affarijiet l-oħra li jien naħseb li huma tajbin mentri qed itelfuni l-ispiritwalità l-għaqda tiegħi ma' Ġesu. Anke minn das-santwarju ta' Pinu. Il-Madonna fittxet post biex jaqdina. Dummik il-attar dejjem hekk kien jgħid. Normalment in-nies ifittxu post fejn jibnu knisja biex ifakru xi ħaġa. Hawnhekk dal-post għażlitu l-Madonna. U minn dal-post, storikament nafu mill-1883 il-qudiem, il-Madonna sabet qaddejja. Kemm nies devoti tal-Madonna ta' Pinu ġabu nies oħrajn. Mhux biss għall-Erbat, imma wkoll għall-qrar, għas-smieħ tal-kelma talla, għat-talb fi skiet, hawnhekk fejn isir tant fejqan fir-ruħ u l-ġisem u tant konverżjonijiet. Żewġ qaddejja prinċipali kienu Franġisk Portelli tal-pjaga l-moħbija li tiegħu qed niċċelebraw 100 sena mill-mewt tiegħu, u Karmela Grima li l-Madonna qaltilha 3 Ave Marijiet għadu nur ta' kemm il-ġisem tiegħi dam mitfun fil-qabar. Jgħaddu snin. U l-ġenerazzjoni tal-lum qed tfittex il-paċi. Il-ġenerazzjoni qed tfittex li ma tibqax fil-vojt. U l-Madonna qed tinżel iddurna u żżurna u taqbadna minn idejna u teħodna għand Ġesu. Ejja aħna wkoll illum ma' Marija, hawn jien il-qaddejja tal-mulej. Inti sejjaħtli u jiena ġejt. Inti qed titlobni li naħdem għas-saltna ta' Kristu. Nitolbok tuża d-djufija tiegħi, in-nuqqas ta' saħħa tiegħi, l-imperfezzjoni tiegħi,
Hawn jien il-qaddejja tal-mulej, missier, żagħżugħ, om, armel, armla, aħna minn aħna. Hawn jien il-qaddejja tal-mulej, ħajkun minni skont kelmtek. Ejja Spiritu Santu, ejja Spiritu Qaddis, għallimna nibqgħu maqudin mal-missier biex nagħmlu l-frott u l-frott tagħna jibqa' talba speċjali għal Papa Leon li dejjem ifittex fil-ħidma u t-tagħlim tiegħu mhux li jeqret l-umanità imma li l-umanità tgħix fir-rispett u l-paċi. Nitolbu għalih f'dawn il-mumenti, nitolbu. Talba speċjali għall-isqof tagħna Anton, is-saċerdoti li naqdu f'dan is-santwarju, partikolarment dawk li jqarru, li jisimgħu n-nies, li jgħinuhom, li jitolbu magħhom. Talba speċjali għas-sisters, ir-reliġjużi, kemm dawn u kemm ir-reliġjużi l-oħrajn. Tolbu għall-Ursolini li jaqdu fid-djar, Malta, jaqdu l-ċkejknin tagħna. Dawk li s-soċjetà l-iktar li tirrifjutawhom. Ejja nitolbu biex ikonna iktar vokazzjonijiet, nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Għal-marit, kontinwament in-nies jgħidulna itolbu għalija biex infieq. Hemm fejqan tar-ruħ u hemm fejqan tal-ġisem. Ejja nitolbu għal-fejqan tagħna l-koll, nitolbu. Il-mejtin tal-familja Borġ, l-eżistana mejtin, għatjom mulej mistrieħ għal dejjem fil-ġenna. Nitolbu. Smana nitolbu mulej. L-aħħar talba tista' tkun tiegħek. Dan nitolbulek bi Kristu Sidna. Amen. Numru 5. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Fahru sitrebi. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għatti fi u l-glorja ta' ismi għal-ħtiġijiet tagħna mal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għatina mulej li dawn il-misteri waqt li qed nofru offerta ta' Knisja ferħana ingawdu lena ta' dejjem int li tant għamilt mal-Knisja tiegħek biex tifraħ bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Suħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq mulej tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda b'ferħ akbar inxandruha f'da żmien fih ġie sagrifikat Kristu l-ħaruf tal-għid tagħna u eret il-ħażen tagħna tal-imoddi. Ġeddet ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk mal-anġlu u l-qaddisin infaħruk u bil-qalb intennulek qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smewiet.
Nbirek min ġej fisem il-mulej, Osanna floli tasma. Għaddis ta' sewint mulej intlajn ta' kull qdusija. Għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu meta kien ser jingħata minn rajħibati għal-ħobs, radd il-ħaj, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal-kalċi, reġa' radd il-ħaj tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi jinħabru U l-mulej, u l-mulej, u għam nibin, għax u l-mulej, kull irkoba fi, kull il-sin jisqaw, Ġesu u il-mulej. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajja għax oġbok tilqana quddiemek biex naqduk u miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna ġisem wieħed l-inna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa l-jum, l-Isqof tagħna Anton, il-ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek li għalihom qegħdin noffru dan is-sakrifiċċju. Niftakru f'Ivan u George Borch li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja għamil li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxuxtaw għal-ħajja. Ftakar ukoll futna illi raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġini mqazzhom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, mal-Qaddisin kollha illi jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamil li magħhom infakkruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Hawnhekk għandna l-Ġesu ħaj fl-Ewkaristija nagħmlu l-qalb intennu t-talba tas-salvazzjoni tagħna. Missierna. Jitqaddis ismek, tiġi saltana, ikun li trid kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobsna ta' kuljum ħatina għafrinna l-nubietna, bħalma nagħfru lil min ħati għalina, u ddaħħalniex fit-tiġri Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Hekk inkunu ħielsa dejjem mid-dnub
u mħarsa minn kull xorta ta' nkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal U dejjem. lej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom islim tiegħi tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek għatija sliem l-għaqda li intrid fija. Int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Paċi. Sa nibqgħu bil-wifqa u ngħidu flimkien ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Danu il-ħaruf Talla. Danu Ġesu il-qaddej. Ħen jindawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf mulej. Mistoqbik tittuqat is-saqf tiegħek. Ejt kelma waħda. Istolix mulejja Sa fiskiet jew nirringrazzjaw il-Ġesu għal din it-tqarbina.
nitolbu isma' mulej it-talba tagħna biex il-misteru tal-fidwa tagħna u l-qima qaddisa l bija ċċelebrajnieh jagħtuna l-għajnuna f'din il-ħajja u jħejjuna għall-lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Ħanejdu 3 Ave Marijiet kif talbet il-Madonna. Ejjew nieħdu ħsieb xulxejn u nitolbu għal xulxejn. Nitolbu għalik li qed issegwina ekku forsi qtajt qalbek minn Alla u forsi qtajt qalbek minnek innifsek. Dritt wara se ninġabru ħdej il-kappella kif nagħmlu kull nhar terba'. Imma llum se nagħmlu talba speċjali kif se nagħmlu f'dawn l-erbat. it-televiżjoni UTV se tibqa' xandar din it-talba anke wara li ngħidu t-3 Ave Marijiet għalikom li tixtiequ titolbu magħna mid-dar. Kull minn minnkom jixtieq jieqaf ftit minuti idħlu u nkunu qrib il-kappella ħdejn il-kwadru tal-Madonna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħalt fid-dinja mingħajr teba, nfakkarkom li qed nagħmlu sejħa speċjali biex il-lejla fis-6:15 wara l-Quddisa tal-5. Niltaqgħu għar-Rużarju li trid il-Madonna anke minn dan il-post biex nitolbu għal paċi. Għal ħabta tas-6:15 ninżlu mberkukom bl-Ewkaristija. Tolbu l-barka ta' Ġesu Ewkaristija, partikolarment tal-marit, għad-dajjef, għal dak li jixtieq fejqan fir-ruħ u l-ġisem. Il-Quddis ikompli dal-għodu fl-10, fil-11:15 tkun il-Quddisa bl-Ingliż, f'nofsinhar sal-5 niftħu l-adorazzjoni fis-skiet. Min jiġi jitlob għaddu minn din in-naħa, it-turisti għaddu minn triq oħra, minn naħa l-oħra biex ma jkunx hawn konfużjoni. Imma min jixtieq jitlob ħdej il-kappella dejjem għaddu minn din in-naħa. Imbagħad ikonna r-Rożarju kif qedtilkom wara l-Quddisa tal-5 fis-6:30 Quddisa bil-pellegrinaġġi kemm minn Malta u kemm minn Għawdex biex xieraq illum jiġi l-arċipriet tal-Arb man-nies tal-parroċċa fejn hawn is-santwarju. Imbagħad il-Quddisa ta' 8 tkun bis-sem taż-żgħażagħ u nħallu l-Knisja miftuħa sal-10 ta' billejl. Morru fil-paċi ta' Kristu. Fil-ħlewa ta' Mejju kantaw. Fil-ħlewa ta' Mejju amtana Marija o kemm lejju dak ismek sabiħ kemm toħroġ qawwija il-kelma min qalbna bit-tama jitalbna jagħtik l-akbar ġint l-għaxqa tas-sema tal-ħolqien int l-om ta' min ħalek
Araw li kolkom fidejkom dan it-talb. Dawk li qegħdin fil-bankijiet fejn hemm miktub il-kurunella lil Madonna ta' Pino. Irrakkuntaw il-ġraja illi propju f'dil kappella fl-1883 Carmela Grima laqet il-messaġġ minn dan il-kwadru biex ngħidu 3 Ave Marijiet. Aħna ħanejduhom fil-kurunella għal 7 darbiet. Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Flimkien. Slim għalik oġbejba mqazza. Ena u ferħ tana l-bnedmin. Ena u ferħ tal-anġli kollha. Għax għaw kol tal-ħanin. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Kif ninsabu b'qima kbira fir-riġlejn tiegħek mixħuta, iġbet lejk il-moħna l-ruħna tħallihomx mal-art marbuta. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Malta għawdex gżejjer tiegħek, inti bozza lilhom ħtart, sabiex minnhom jingħatalek ġieħ fuq dina l-art. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Min ġol-ġenna jaħanina, oġbok tħares ħarsa lejna, biex tifridna minn kull fruwa bil-qdusija ruħna mżejna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Aħna wliedek smajna leħnek f'dilla mara mqazza tiegħek. Tajja dejk inġbarna, ma nsibux li fena miegħek. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Jekk inħarsu lejn ġbijietek, bl-akbar fer qalbna titenna, għaliex minna ħirġa dija li tfakkarna f'dik tal-ġenna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. O Marija, ħares lejna, aħna wliedek midinbin, nisself qalbna nar ta' maħabba lejn Ġesu sidna l-ħanin. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Ejja nippreżentaw l-talba għalina jew għal min nixtiequ nitolbu fiskien. Qabel nitilqu minn qudiemek, fiduċjużi fl-imħabba li turina lejn ibnek Ġesu, ħanejdulek barikna ma. Bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pino, ibarikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej ma'kom. Bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pino, ibirek lilkom u l-eżistakom, Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen.